Fir-riflessjoni tagħna llum xtaqt li nirriflettu ftit dwar żewġ vokazzjonijiet li huma ħafna importanti fil-ħajja tagħna bħala Knisja li hija l-vokazzjoni għas-saċerdozju u l-vokazzjoni għaż-żwieġ. Huma żewġ sagramenti eżistijej li t-tnejn li huma tagħtihomna l-Knisja jagħtihomna Ġesu permezz tal-Knisja u fil-Knisja tiegħu. It-tnejn li huma ma' żewġ vokazzjonijiet ta' qadi huma żewġ sejħat sabiex aħna naqdu l-komunità nisranija eżistijej. Is-saċerdot jaqdi l-komunità nisranija billi jirrappreżenta l-Kristu li huwa r-ras tal-ġisem mistiku tal-Knisja, allura jaqdi dil-komunità billi jagħti l-Ewkaristija lill-Knisja, jagħti s-sagrament tal-qrar, jagħtiha l-predikazzjoni, jagħtiha l-bqija tas-sagramenti, fuq kollox jagħtiha ħajtu, jagħtiha lilu nnifsu. Hekk is-saċerdot li jsir Ministru ta' Kristu u Ministru tal-Knisja permezz tal-awtorità u tal-grazzja tas-sagrament illi huwa jirċievi. L-istess il-koppji miż-żewġin eżistijej. Il-koppji miż-żewġin b'sagrament propju tagħhom huma wkoll ta' qadi u ta' servizz għall-Knisja. Mhuwiex sempliċement affari bejn tnejn imħabba ta' bejn tnejn xi ħaġa privata. Fis-sagrament ta' żwieġ il-koppja ssir għaddejja tal-komunità. Issir għaddejja tal-komunità billi l-ewwel ħaġa l-imħabba ta' bejniethom issir verament xempju tal-imħabba li tgħaddi bejn Ġesu u bejn il-Knisja. Ikunu għaddejja tal-komunità wkoll fit-tnissil tal-ulied billi jkabbru allura anke l-istess komunità nisranija u jkabbru wkoll il-komunità tal-bnedmin. Huma għaddejja wkoll fil-Knisja billi jedukaw il-uliedhom fil-fidi nisranija biex ngħid hekk il-ġenituri huma l-ewwel katekisti eżistijej. Qabel ma huma pereżempju f'pajjiżna tal-Mużew, l-ewwel katekisti huma proprju l-ġenituri għaliex huma li bil-kelma u bl-eżempju tagħhom irabbu lil-uliedhom fil-fidi nisranija. Dawn iż-żewġ vokazzjonijiet eżistijej minkejja żbuħija u l-qdusija tagħhom fit-tnejn li huma naraw illi xi drabi il-persuni li huma imsejħin għalihom jgħaddu minn mumenti diffiċli fis-sejħa tagħhom, kemm fil-vokazzjoni ta' żwieġ u kemm fil-vokazzjoni tas-saċerdoti. Ġieli jiġri li jkun hemm saċerdoti li aħna ngħidu iħallu biex niftehmu. U llum il-ġurnata hawn persuni f'pajjiżna illi b'wieħed mill-argumenti ħanida hekk li jippruvaw ipoġġu favur id-divorzju jgħidulek hekk. Mela tajba di, saċerdot jista' jħalli u minnu miżewweġ ma jistax iħalli jitlaq il-mara tiegħu għal oħra, dina sew, dina ġusta, il-Knisja hija ġusta, il-qassisin tħallihom jitilqu l-miżżewġin le. Meta nirraġunaw b'dan il-mod eżistijej, forsi ħanejda hekk prima faċċja ġifieri il-mod kif tidher minn barra u wieħed jiġi dan il-ħsieb. Però fir-realtà din it-tip ta' argumentazzjoni, dan it-tip ta' raġunar fil-verità huwa żbaljat. Huwa żbaljat għaliex ma nifhmux eżistijej x'jiġri meta b'mod popolari ngħidu saċerdot telaq u x'jiġri meta koppja tinfred minn xulxin. Mhijiex l-istess ħaġa. U propju llum xtaqtek li niċċara ftit dawn il-ħsibijiet. Ħalli noqogħdu attenti minn dak li nisimgħu. Noqogħdu attenti minn dak li xi ħadd jipprova jbellanna. U noqogħdu attenti anke aħna kif nitkellmu. Importanti li jkollna formazzjoni tajba fil-fidi nisranija tagħna sabiex aħna nifhmu eżistijej dak li jkun qed jiġri. Meta ħanida hekk saċerdot jitlaq, xi tfisser? Ħaġa nixtieq li nifhmu din. Hemm sagramenti fil-Knisja illi l-Knisja tallimna li daw iħallu karattru fuq il-persuna. Jiġifieri dawna jibdlu lil persuna minn ġewwa b'mod permanenti li ma titbiddilx. U dawn huma s-sagrament tal-mamudija
is-sagrament tal-Griżma tal-Isqof u s-sagrament tal-Ordni Sagri. Kull min jirċievi dawn it-tliet sagramenti kif għandu jirċevihom, dawn is-sagramenti jħallu marka fil-persuna, ħanejdu kelma sempliċi, jħallu timbru fil-persuna, illi ma jistax jitneħħa minn fuq il-persuna. Nejdu aħna minnu mammet min irċieva d-don tal-mamudija quddiem Alla dal-persuna huwa timbrat immarkat b'din l-esperjenza ta' mħabba li huwa nisrani. Hija mħabba li tmiss il-profond tal-eżistenza tiegħu anke jekk ma jirrealizzahiex, imma dik tibqa' il-verità. Jibqa' nisrani quddiem Alla. Ma jistax jitħassar milli jkun nisrani jibqa'. Jekk xi ħadd pereżempju li huwa nisrani jiddeċiedi li ma jibqax jipprattika it-talim tal-fidi nisranija, minkejja kollox xorta jibqa' mammet u quddiem Alla ma jħassar xejn il-fatt li huwa mammet, li huwa nserit fi Kristu, li huwa nserit fil-Knisja f'din il-komunjoni tal-poplu ta' Alla. L-istess min irċieva s-sagrament tal-Griżma tal-Isqof. Hija mument fejn aħna siġillati bil-qawwa tal-Ispirtu Santu mill-Knisja bil-qawwa tal-Ispirtu għal Kristu b'missjoni propja illi l-Knisja tafdanna. Jiġri x'jiġri jekk persuna ma tibqax tipprattika l-fidi tagħha, il-marka ta' dan is-sagrament tibqa' hemmhekk. L-istess l-Ordni Sagri jeżisti. Kull raġel illi jirċievi b'mod validu il-grazzja tas-sagrament tal-Ordni Sagri huwa saċerdot għal dejjem. Saċerdot huwa saċerdot għal dejjem. Saċerdot huwa saċerdot għal dejjem. Saċerdot huwa saċerdot għal dejjem. U diri ndaħluha fil-qalb tagħna sistijaj. Saċerdot li jirċievi din il-grazzja jibqa' saċerdot għal dejjem. Saċerdot fil-verità qatt ma jista' jitlaq minn saċerdot għaliex fl-eżistenza tiegħu hija markata bil-grazzja tas-saċerdozju, jibqa' saċerdot għal dejjem, jagħmel x'jagħmel, isir x'isir minnu fil-ħajja tiegħu, jibqa' saċerdot. Allura, meta ngħidu eżistijaj saċerdot ħalla, saċerdot telaq, x'nifhmu biha? Nifhmu li dan m'għadux saċerdot, le, saċerdot għadu u jibqa'. Allura x'jiġifieri ħalla? Ħa nispjega din. Il-Knisja, il-dawk li l-mulej sejħilhom biex ikunu saċerdoti, il-Knisja titlob minnhom illi biex jgħixu dil-vokazzjoni ikunu persuni ċelebi, iħadnu iċ-ċelebat, iġifieri ma jiżżewġux. Il-Knisja Kattolika titlob mis-saċerdoti tagħha li huma ma jiżżewġux, ikunu ċelebi. Din hija xi ħaġa illi għamilha Ġesu jew li għamlet tal-Knisja li s-saċerdoti ma jiżżewġux. Mhix xi ħaġa illi waqqafha Kristu, hija xi ħaġa li l-Knisja titlobha hija mis-saċerdoti. Il-Knisja di tagħmilha b'kapriċċ? Le. Il-Knisja di tagħmilha b'ħafna għaqal, tagħmilha b'ħafna erf, tagħmilha b'ħafna ħsieb eżistijaj, anke jekk mhux kulħadd jaqbel ma' din il-prassi tal-Knisja. Però dak li wara hemm eżistijaj fil-grazzja fid-don taċ-ċelebat il-Knisja anke titlob il-dawk li hija taċċetta bħala kandidati għas-saċerdoti. Il-grazzja taċ-ċelebat toħroġ eżistijaj mill-imħabba li s-saċerdot u msejjaħ li juri. Is-saċerdot maqut ma' Kristu msejjaħ li juri l-imħabba ta' Ġesu li hija miftuħa għal kulħadd, però ma tanna il-ħadd partikolari. Jina ċelebat nispjegaw bħal Ġesu msallab. Ġesu msallab għandu jdejh miftuħin fl-imħabba għal kulħadd, però ma huma manqin għal ħadd partikolari.
Issa ċelebat però kif spjegajtu kifet hija xi ħaġa li l-Knisja titlob mis-saċerdot. Mhijiex xi ħaġa illi ħanejdu hekk Ġesu waqqafha mas-saċerdozzju. Allura fil-verità meta ngħidu saċerdot ħalla, il-Knisja xi tkun qed tagħmel b'dan is-saċerdot, xi tkun qed tgħidlu? L-ewwel ħaġa tfakru li s-saċerdot jibqa'. It-tieni ħaġa, allura jekk huwa jitlob dik li l-Knisja tgħidilha id-dispensa, jitlob li jkun dispensat minn xiex? Dispensat minn żewġ affarijiet. Ikun dispensat milli jipprattika, ħanpoġġiha b'mod sempliċi biex niftehmu, forsi mhix l-aħjar kelma, però biex tifhmuni. Jieqaf milli jipprattika ta' saċerdot, imma saċerdot jibqa'.